X'inhi d-differenza bejn il-valur lingwistiku li kellu dan id-dizzjonarju fi żmienu u l-valur li għandu għalina fi żmienna? Għalina, kull dizzjonarju qadim ikollu essenzjalment valur storiku. Aħna ma nużawx id-dizzjonarji l-qodma biex infissru l-kliem modern. Imma naturalment dak li huwa qadim għalina fi żmienu kien kontemporanju. Jiġifieri il-valur lingwistiku tal-Valli Ċeljana fi żmienu kien illi kavallieri u ħaddiema barranin li jridu jintegraw ruhom fis-soċjetà ħajjaqbdu dan il-ktieb u ħajgħidu din il-kelma bit-Taljan, bil-Malti jgħiduha b'dan il-mod. Sewa? Issa għalina għandu l-valur storiku għax tara il-Malti kemm inbidel. U il-Malti jinbidel kemm bħala tifsir kif ukoll bħala forom grammatikali. Ivi dan huwa dizzjonarju li huwa mimli pereżempju bid-diminuttivi. Illum jekk qed tixtri sodda tista' tagħżel li tixtri sodda kbira jew sodda żgħira. Imma dak iż-żmien kienu jagħmluhom sodda jew żdejda. Jekk jixtru borma illum tista' tixtri borma kbira jew żgħira. Dak iż-żmien kienu jużaw jew borma jew brajma. U allura iġibek inseh dan id-dizzjonarju il-Malti kemm inbidel fl-aħħar miet ta' snin. Dan huwa dizzjonarju li ġie ddatat għall-1640 bis-saħħa tal-armi li jissemmew fih. Sewa? U allura għandna korp kbir ta' kliem bil-Malti li huwa qadim ħafna. Skont il-professur Arnold Cassola, ir-regola per la lingua Maltese jirrifletti mit-sena ta' influenza lingwistika tat-Taljan Toskan f'Malta. F'liema aspetti tad-dizzjonarju hija evidenti din l-influenza? Il-kompilatur ta' dan id-dizzjonarju niżżel kliem bit-Taljan u mbagħad fissru bil-Malti. Kemm il-darba ġara li kliem li huwa niżżel fil-fatt huwa sqalli. Imma ma kitbux bl-sqalli, ipprova jagħmlu Taljan. Allura pereżempju għandek il-kelma passoli, passolina, li bil-Malti tiġi iż-żbiba jew iż-żbib, u passoli ma ssibix fit-Taljan, imma ssib passuli fl-isqalli. Mela dan jaf il-kelma bl-isqalli, passuli. Il-u jagħmilha o biex minha li jagħmilha Taljana. Fl-istess folja insibu l-kelma skanto. Jgħidlek hekk. Jgħidlek paura, skanto. Bil-Malti ata o dexa. Ata jew dexa, tħa dexa. Skanto fit-Taljan ma teżistix. Teżisti biss skantu fl-isqalli. Imma min qed jikkompila, min qed jiġbor dan id-dizzjonarju, rrid jiġbru bit-Taljan u bil-Malti. Allura kien jaqbad il-kelma bl-isqalli, ibidlilha l-vokali u għalih qed iwettaq dmiru li qed jippreżentana dizzjonarju Taljan-Malti. Meta mhux hekk, sqalli Malti dan. Jidher li l-għan ta' dan id-dizzjonarju kien wieħed prattiku. Taħseb li kien jgħin fil-komunikazzjoni mas-soldati u mas-servjenti tagħhom? Inkiteb għaliex il-Maltin kienu monolingwi, jafu jitkellmu bil-Malti biss, il-kavallieri kellhom il-milizzja Maltija, kellhom nies illi filgħodu ikunu artiġjani u filgħaxija rridu jipprattikaw l-armi u biex jikkomunikaw il-kavallieri mal-Maltin rridu bil-fors jagħtuhom l-ordnijiet bil-Malti, xi ħaġa prattika. U għalhekk fit tmiem id-dizzjonarju għandna l-ordnijiet tas-soldat. Flok ma għandek left right, għandek xelluk lemin. Sewa? Ġifieri li kellu funzjoni prattika m'għandniex dubju minnha, irnexxilux, ma nafux, imma żgur li nħass il-bżonn għalih. Żgur ukoll illi il-Maltin tal-1640 kienu ħafna iktar monolingwi milli kienu nies ta' wara. Illum aħna soċjetà bilingwi u dil ħaġa ma napprezzawiex. Imma iktar ma morru lura fi żmien insibu li l-Maltin kienu jafu jitkellmu bil-Malti biss. Għalhekk il-Malti baqa' nieżel. Għaliex ma kienx għażla. Ma setgħux il-Maltin jgħidu
ħanitalmu t-Taljan għax bit-Taljan nistgħu morru f'ħafna postijiet, nistgħu morru mal-Mediterran kollu, il-Maltin kienu jafu bil-Malti biss. X'inhu t-tagħlim tas-soldat? Taħseb li inżied wara l-entrati tad-dizzjonarju? Il-kelma tagħlim kif inni mogħtija f'dan id-dizzjonarju tfisser dokument. Mela meta ngħidu tagħlim għas-soldat, it-tifsir hija dokument għas-soldat, karta għas-soldat, avviż għas-soldat. U jidher li nkiteb wara għaliex Saverio Mifsud jagħmel referenza għall-eżistenza ta' dan id-dizzjonarju miktub mill-Kavallier Teżan li fih 10 ritri Arab li huwa Malti Taljan, Taljan Malti qegħdin naqblu s'issa. U jħalli barra id-dokument tas-soldat. Kassola sab viċin Pjazza Navona, hemm parroċċa Santa Maria della Vallicella li għandha librerija tal-patrijiet ngħidulha l-Vallicelliana, għalhekk ngħidulu Vallicelliana. Sab dan id-dizzjonarju biż-żieda tat-tagħlim għas-soldat. Jiġri dan inkiteb wara. Għandna żewġ kopji oħra tal-istess dizzjonar ta' Teżan. Wieħed il-biblioteka u l-ieħor l-arkivu tal-katedral. Huma ibbażati fuq id-dizzjonarju li jsemmi Saverio Mifsud u ma jagħmlux referenza għat-tagħlim mas-soldat. Ikolli ngħid jiena u jista' jkolli jgħidha Kassola stess issa nsejt illi dak illi ħa id-dizzjonarju miegħu Ruma kien kavallier hawnhekk li kellu bżonn jitgħallem il-Malti. U żiedu forsi hu stess. Għalhekk jinstab f'dan id-dokument biss. Minn daqshekk it-trovatura ta' Kassoli hija waħda kbira ħafna. Skont il-professur Joseph Brincat, ir-regola per la lingua Maltese joffri pedament u mhux kopja għal mezzo vokabularju li ġi warah u hawn studjużi oħra li jaħsbuha differenti. X'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dan? Hemm probabbiltà kbira illi min kiteb il-mezzo vokabularju ma kellux il-Vallicelliana qudiemu. Imma kellu il-manuskritt illi jsemmi Mifsud. Imbagħad jiġi Kavallier u jkopja l-Vallicelliana minn fuq Mifsud. Imbagħad jiġi Patri Pelagio forsi għaliex il-mezzo vokabularju jinsab qalb il-karti ta' Patri Pelagio. U jikkopja il-manuskritt li jsemmi Mifsud. Anke l-manuskritt li ieħor li hemm il-belt aktar huwa bbażat fuq dak li jsemmi Mifsud. Jiġifieri n-nies mhux ikkopjaw il-manuskritt tal-Vallicelliana, ikkopjaw manuskritt ieħor. Il-Vallicelliana huwa kopja tal-manuskritt ieħor. Il-mezzo vok kopja tal-manuskritt ieħor. Il-mamma mhuwiex dan imma huwa wieħed ieħor li m'għadux jinsab, jista' jkun insibuh. Jinstabu ħafna affarijiet. U għal-każ li r-regola per la lingua Maltese iservi ta' prova li kliem li menalina qatt ma ġie użat fil-Malti fil-fatt kien jintuża? Jekk iva, taf issemmilna xi kliem minn dan? Iva, jiġri dan huwa dizzjonarju komunikattiv min kitbu ma rridx jurina kif għandu jinkiteb il-Malti, jiġifieri jekk rid jikteb niġġa kitibha bil-ġe, imma insiġ kitibha biċ-ċe. Mela min kitbu ma rridx jurina kemm hu bravu fil-Malti imma rrid jikkomunika biss. U fih qatt ta' kliem bħal pereżempju semen, tip ta' butir, il-mostadhom jgħiduha ta' semel illi huwa marbut ma' l-arkotta. Inkella għandek kelma bħal sajjiet bit-tifsira ta' kaċċatur. Għax il-kaċċa qabel is-snieta kienet issir bix-xibka, bit-terriħa. Għandek kliem sabiħ bħal ix li kienet espressjoni għal meta inti xxomm fjura u jkollha riħa sabiħa, riħa tfuħ. U jgħaddu il-100 ta' snin u ssib ktib tal-iskola, dan huwa tal-1600. Issib ktib tal-iskola tal-1832 fi żmien l-Ingliżi u ssib dialogu jgħidlek ix xi tfuħ dil-fjura u tgħidi l-kelma diġà ltaqgħet magħha
u tinduna tiftakar il-tajt magħha hawnhekk. Jiġifieri dan huwa ktieb li jagħtina prova li xi kliem kien ta' bilħaq jintuża. Nimmaġina jiena li kull kelma li hawnhekk kienet tintuża. Għandek il-plural ta' salib, jagħti solbien, illum ngħidu slaleb. Kienet tintuża solbien la jagħtiha dan. Ma kellux raġuni għala jivvinta. Kif nistgħu nqabblu dan id-dizzjonarju ma' dizzjonarji oħra li ġew warah bħal ta' De Soldanis u ta' Vassalli? Dan mhuwiex dizzjonarju, dan huwa lista ta' kliem. Lista twila ħafna ta' kliem. Lista li toqrob lejn dizzjonarju għalx ma ġemp is-singolari jagħtik il-plural. Ma ġemp xi kliem jagħtik espressjoni l-kelma waħx. Jgħidlek aħjar waħxek milli wensek. Sewwa? Imma mhuwiex dizzjonarju li taf li jagħtik il-partiċipji attivi għalihom, is-singular jagħtik il-plural aktar l-isfel, il-kelma jagħtik it-tifsira ewlenija u sekondarja u idiomatika. Huwa lista twila ta' kliem imma għandu valur trement.